Iktar immigranti waslu Malta f'dawn l-aħħar sigħat wara 3 filgħodu nġibu pajjiżna 67 immigrant u 45 oħra 2 billej f'żewġ gruppi separati. Fl-aktar każ riċenti patrol boat oħra bl-immigranti daħlet f'xatt it-Tiben kmieni l-4 filgħodu. Dawn it-tlet wasliet f'temp ta' ftit sigħat seħħew kważi 10 ijiem wara li pajjiżna laqa 3 gruppi oħra ta' immigranti fil-21 ta' Settembru. Dakinhar 3 patrol boats kienu ġabbu lejn Malta 265 immigrant waqt li fl-istess ġimgħa kien hemm ukoll 4 operazzjonijiet ta' salvataġġ oħra madwar 232 immigrant oħra. L-ammont ta' immigranti li nġibu Malta mill-bidu tas-sena l-hawn issa qabeż l-2000 ruħ bl-ammont mistenni jkompli jiżdied. L-ammont dejjem akbar ta' immigranti li daħlu f'Malta f'dawn ix-xhur waslu biex fi kliem il-Ministru Michael Farrugia stess iċ-ċentri li jilqgħu l-immigranti jinsabu taħt stress enormi. Dan apparti l-fatt li l-Gvern Malti mhux jirnexxielu jikkonvinċi l-pajjiżi l-oħra Ewropej biex ikun hemm sistema ta' distribuzzjoni tal-immigranti li tkun obbligatorja.